Merħba tfal, lesti għall-avventura tal-lum ma' Żiżi u sħaba, ejja nsejħulhom. Aw Żiżi, kif inti? Ara baba? Kif int Nunu? Fejnu tetu? Ara fejnu? U kika hawn ukoll. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna. Kosux, jekk inħarsu ftit madwarna ninnotaw li kollox hu magħmul minn forma differenti. Jista' jagħti l-każ li oġġetti għandhom aktar minn forma waħda wkoll. Ħarsu lejn din l-istampa. Araw din id-dar kemm fiha forom differenti. Qed nara xi ħaġa f'din l-istampa li għandha l-kulur isfar. X'taħsbu qed naraw? Iva, ix-xemx. U x'forma għandha x-xemx? Ix-xemx għandha forma li ddur, id-dur u d-dur, bla kantunieri u lanqas ponot. Ekku, ix-xemx għandha l-forma ta' ċirku. X'qed tagħmlu Żiżi, baba? Donkom qed issajru. Uruni ftit x'qed tagħmlu. Żiżi għandha skutella mimlija tqiq u qed titfa' aktar ingredjenti fiha. Baba għandha skutella oħra, ftit iżgħar mill-iskutella ta' Żiżi u fiha aktar ingredjenti. L-iskutelli ta' Żiżi u baba għandhom forma tonda. X'qed iżżid mat-taħlit ta' Żiżi? Żiżi qed iżżid il-ħalib u baba qed iżżid l-ingredjenti mill-iskutella tagħha għal ġol l-iskutella l-kbira. Proset ħej, x'naqra taħlit qed tagħmlu? Se tgħiduli x'qed issajru jew? Donni qed ninduna x'se ssajru? Jaqgħu se taħmu xi ftit gallettini. Ekku, Żiżi u baba qed isajru ftit gallettini, tondi, forma ta' ċirku. L-ewwel jagħmlu t-taħlita. Imbagħad jifirxu t-taħlita fuq il-bank tal-kċina u wisset jaqtaw il-forom tal-gallettini f'forma tonda biex jiqeduhom fuq din it-tortira tonda u jaħmuhom. X'rieħa tfu hawn? Kif se taqsmuli qalbi bir-rieħa? Jaqgħu lessi l-gallettini Żiżi. Xi jfuhu? U kemm ġew sbieħ dawn il-gallettini tondi Żiżi u baba. Baba tferra ftit ħalib ġomak bil-manku forma ta' ċirku. Wieħed għalija u ieħor għal Żiżi. U issa Żiżi u baba se joqogħdu jbillu l-gallettini fil-ħalib u jikluhom. Intom tħobbuhom il-gallettini? Mela kif ikun ċirku? ċirku nkun dawra tont li jibda u ma jispiċċa qatt. La għandu bidu u lanqas niem. U jekk inħarsu xi oġġetti u naħsbu x'forom għandhom ta' ċirku, ejja naħsbu ftit. Il-munita tal-ewro. Iva, il-munita tal-ewro għandha forma ta' ċirku. U anka l-arloġġ għandu forma ta' ċirku. Kos, qed insemmi l-arloġġ. Il-lejla ħanikol pizza. Anka l-pizza għandha forma ta' ċirku? Għandi l-ġuħ. U jekk intom avventurużi bħali u tħobbu dduru dawra fil-kampanja bir-rota, ir-rota għandha wkoll forma ta' ċirku. Iva, ir-roti tar-rota għandhom forma ta' ċirku. ċirku! Gallentina! Skutella! Rota! Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġgħu narawk, nispera tkun ferħan. Għax samaħna nerġgħu narawk, nixtiequlek tkun daħkan. Darb'oħra ngħidu merħba, mal-lum saħħa ċaw ċaw. Darb'oħra nilqgħuk għandna imma llum ser ngħidu ċaw.